Il-Malti jixtri l-umbrella meta tibda niżla x-xita u jixtri l-air condition meta sħana tkun ġa bdiet. Din l-esperjenza li qasmu magħna xi bejjija tal-air conditions li spjegawna kif is-sħana qalila ta' dan is-sajf sarfet f'beħ ikbar għalihom. Dis-sena bil-fors li wieħed innota d-differenza. Ir-raġuni hija li tant kien hemm heat waves, mod speċjali l-aħħar waħda kienet fit-tul. Allura bil-fors li se tara d-differenza fuq snin oħra. Ifhimni, żida qawwija u qawwija sostanzjali fil-beħ tal-air conditioners. Ġen kenna, fis-sens li nies ma jdux jistennew. Waqt li naturalment laqgħu din iż-żieda fil-kummerċ, xorta waħda kien hemm affarijiet li setgħu marru aħjar. Hawn qed nirreferu għall-attitudni tal-Maltin li bid-daħka fuq wiċċhom qalulna li setgħet kienet aħjar. Waħda mill-ikbar problemi li nsibu għaliex il-Malti huwa hekk jista' jkun dak il-ħin illi biex inti tagħmel xogħol kif suppost ma jistax isir xogħol tal-aġla. Allura dejjem nafżaw tħallux għall-aħħar, imma sfortunatament hija waħda li għadna nintaqgħu magħha sal-ġurnata tal-lum. Dejjem ngħidu li il-Malti jixtri l-umbrella meta tibda niżla x-xita u x'jagħmlu jiġu jixtru l-kondina appena ħassew is-sħana. Il-problema Maltija hija li kieku jaħsbu għalihom fix-xhur tax-xitwa. Ix-xogħol ikun fehm iktar il-lajmat u skedat fuq ċertu numbers tax-xogħol. U ma setax jonqos li temmew jikkummentaw li sħana f'pajjiżna tinħass wisq u allura ma tistax tgħix mingħajr arja kkundizzjonata.